Mexxi. Din kienet biss waħda mid-diversi dikjarazzjonijiet xokkanti li ħarġu fil-qorti fejn irriżulta aktar minn qatt qabel li Keith Schembri kien il-moħħ wara l-pjan biex tiġi assassinata Daphne Caruana Galizia. Schembri ġennen lil Jorgen Fenech biex imexxi bil-pjan. Joseph Muscat tkellem ma' Fenech dwar l-assassinju ta' Caruana Galizia fil-famuż party fil-Girgenti. Kien qal li l-imprenditur jikkontrolla lil Melvin Teuma għax ma kienx qed jafdah u Schembri ċempel lil Fenech ma' 30 darba mal-arrest tal-middleman. Din kollha hija informazzjoni li ħarġet f'seduta ta' aktar minn 6 sigħat fejn l-ispetturi Keith Arnaud u Kurt Zara li qed imexxu l-investigazzjonijiet tkellmu fost l-oħrajn dwar l-istqarrijiet li kien ta' Jorgen Fenech lill-Pulizija. Fenech kien stqar li kien Keith Schembri li kien fassal il-pjan biex tinqatel Daphne Caruana Galizia u l-pjan saħansitra kien ġie diskuss ma' Melvin Teuma fir-razzetta Jorgen Fenech fejn it-tnejn kienu mistiedna għall-ikla. Schembri kellu 700 sena biex jitwettaq il-pjanu meta Fenech kien mar ikellmu dwaru l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat kien wieġeb mexxi. Fenech kien stqar li Keith Schembri kien ħallas 80,000 euro għall-assassinju minn butu. Aktar xhieda tindika li Fenech kien iddiskuta l-assassinju tal-ġurnalista mal-Prim Ministru tal-ġurnata f'Joseph Muscat propju fil-famuż parti tal-Girgenti. Min messaġġi li nstabu fil-mobile ta' Fenech jidher li jiem wara l-parti Muscat kien staqsal lill-imprenditur implikat fl-assassinju jekk kienx ħagost il-parti tal-birthday tiegħu. Fenech iwieġeb iva u jgħidlu li ma tantx kien kelmu għax kien staħa u kien hemm ħafna nies madwaru. Dakinhar Fenech kien tali l-ex Prim Ministru arloġġ li jiswa mal-20,000 euro u 3 flix kien inbit Petrus li b'kollox jiswew mal-15,000. Muscat kien inkwetat ħafna dwar Melvin Teuma u kien jgħid lil Jorgen Fenech biex jara kif jagħmel u jikkontrolla lill-middleman. Fenech kien qal ukoll li wara li seħħ l-assassinju kien hemm 3 persuni li kienu jafu fiċ-ċert bl-involviment ta' qid il-lemenija ta' Muscat fl-assassinju. It-tabib ta' Fenech u Schembri Adrian Vella isieħeb fin-negozju ta' Fenech Johan Cremona u l-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Muscat qiegħed jiġħaddan għalkemm fiċ-ċaħda tiegħu imkien mu qed joħroġ ċonqu għal Keith Schembri xi ħaġa li donnu qed isseħħ għall-ewwel darba. Dwar dawn il-fatti ġodda ikkumenta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'messaġġ li xandar fuq Net Television. Dak li ħareġ illum il-qorti juri biċ-ċar għalfejn Joseph Muscat bħala Prim Ministru ma kien l-ebda azzjoni u minflok ħalla l-affarijiet għaddejjin u jfixkel li toħroġ il-verità u ssir il-ġustizzja fir-rigward tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Adrian Delija staqsax se jagħmel issa l-Prim Ministru Robert Abela li għandu dawn il-fatti ġodda qudiemu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jistaqsi x'passi se jieħu Abela bil-konsulent personali tiegħu Joseph Muscat li għadu fil-Grupp Parlamentari Laburista. Adrian Delija insista li mix-xhieda li ngħatat fil-qorti toħroġ aktar biċ-ċar il-qrubija li teżisti bejn Joseph Muscat u ċirku ta' persuni kriminali li spiċċaw ħatfu lil Kastilja. Intant il-kompilazzjoni li qed tinstema' qudiem il-Maġistrat Rachel Montebello se tkompli nhar it-2 ta' Wissu. L-avukati Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija qed jidhru parte ċivile f'isem il-familja Caruana Galizia.